Il-Gvern ta' Robert Abela qabel dwar ftehim mal-Istati Uniti li għandu jwassal sabiex l-Amerikani ikollhom saħħa ġuridika f'Malta. Il-ftehim magħruf bħala Status of Forces Agreement, is-SOFA, jagħti drittijiet u privileġġi lil membri tal-istaff tal-Gvern Amerikan f'pajjiżna, inkluż soldati. Skont diversi rapporti, il-Ministri tal-Gvern Laburista mhux kollha qablu fuq dan id-deal. Il-Ministri ddiskutew is-SOFA f'laqgħa li saret f'Lulju li għadda. Minkejja ċertu reżistenza minn ministri partikolari, l-erba' se jasal Malta s-Segretarju tad-Diviża Amerikana Mark Esper li mistenni jiddiskuti din it-tema kontroversjali waqt laqgħa mal-Prim Ministru f'Kastilja. Sabiex jgħaddi dan il-ftehim jirrikjedi vot ta' 2/3 tal-Parlament Malti. Fis-qarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin Carmen Fsud Bonnici saħħu li l-Gvern Laburista għandu jkun ferm trasparenti fejn jidħlu r-relazzjonijiet ta' pajjiżna ma' pajjiżi oħra u konfermaw li ma saret l-ebda tip ta' konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni. Dan huwa ta' tħassib kbir, speċjalment meta ftehim ta' din ix-xorta iħalli riperkussjonijiet oħrajn fir-relazzjonijiet li pajjiżna għandu mal-kumplament tal-pajjiżi l-oħra, qal il-Partit Nazzjonalista. Robert Abela fl-ewwel okkażjoni li kellu biex iwieġeb domandi mill-ġurnalisti fuq dan is-suġġett għażel li ma jkummentax fuq id-dettalji ta' dan id-deal. Mhux se nirreaġixxi għal dak it-tip ta' rapporti, jekk ikun hemm xi agreement li jiġi ffirmat naturalment jien ma nagħmel xejn bis-sigriet u se nagħmluh bl-akbar trasparenza. Il-Prim Ministru ma ċaħax li dan il-ftehim sar sabiex il-Gvern ikun jista' jgħaddi mit-test tal-Manival. Però li dan id-deal sar minħabba ħasil ta' flus biex il-Gvern jgħaddi mit-test tal-Manival? Diġà weġibt lill kollega tiegħek għadna fil-punt ta' tluq. Jekk ġiex iffirmat dak id-deal jien ma jistax ikolli noqogħdu inwieġbu għal allegazzjonijiet ta' xiġi diskuss. Babela jibqa' jirreżisti li jwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti. Minix qed nifhem kif intom qed tallaċċjaw kwalunkwe SOFA agreement mal-Manival. Il-Manival u SOFA agreement huma distinti minn xulxin. L-influenza Amerikana hemm qiegħda. Huma distinti minn xulxin. U mhuwiex sew li wieħed jallaċċjaw. Pajjiżna ilu snin saħ jirreżistih da tip ta' agreement għaliex issa allura. Hemm diskussjoni li ilha għaddejja snin. Intant, meta kien mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar ir-raġuni vera għaliex l-eks Prim Ministru Joseph Muscat irriżenja mill-kariga tiegħu, Abela der viżibbilment maħsud. Joseph Muscat għaliex irriżenja? Minn Prim Ministru dik hija domanda li tistaqsija lilu naħseb illi Min tispost bħala Prim Ministru li ħdimt miegħu tkun taf. Ir-raġunijiet li waslu għar-riżenja tiegħu huma ben magħrufa pubblikament. Net News saqsa din id-domanda u li ftit tal-jiem ilu Abela kien qalinna li Joseph Muscat refa' responsabilità politika tiegħu. Iżda Prim Ministru għadu sa issa ma jridx jgħid għal liema raġuni intrefet, jekk intrefet din ir-responsabilità.